Iffaċjat minn rabja għawija fil grupp parlamentari u strutturi oħra tal-Partit Nazjonalista, il-kap tal-oppozizjoni Simon Buzottil kellu jamel pas lura u jajt li diskussjoniet diskussjonijiet mal partit Demokratiku għadu maddejjin u memxejn deċis. Da minn kja li Marlin Farrugia diġa ħabre pal-fat li l-kandidati tal-Partit Demokratiku se jkunu taħt l-lista tal-Partit Nazjonalista fl-elezzjoni ġenerali u deputat meċċej Antni Buteġiċ kita partiklu fejn ta' dettalji kolla. Il-mod kif ġraw l-affarijiet ħolo inkwit kbira l-buzottil li ma Independent għal li l-diskussjonijiet għadu maddijin izda jinsabu fl-axar stadju taħħom. Ma The Independent buzottil għal li anke dwar kif se jintru l-kandidati tal partit Demokratiku fuq il-lista tal partit Nazjonalista għatem diskussjonijiet. Irtirata li buzottil kellu jamela wara l-inkwit u l-kritika ma xejn dwar kif ma konsultax. Il-ikbar kritika l ħabbeb ma' farruġa. Iżda mod kif il-kandidati tal-Partit Demokratiku spiċċaw parti minn dan il-partit minn arma osservaw l istrutturi u r-regoli tal-Partit Nazjonalista. Pozzuttil jinsab fil-mira u kon dwar kif meta suppost u għal-kap ta' din il koalizzjoni spiċċaj segwi d dettalji mill-Facebook u l-artikli ta' uffiċjali tal-Oranġo. Intant, The Malt Independent għati kwota deputat nazjonalista li preferi jib anonimu jajt il-li kien xokjat blaħbar. Nitkelmu kontra l-populizmu, imbaħt namlu mossa populista bħal-din, kien ikwotat jajt jumejn wara li flisla l-kapta l-oppozizjoni kellu tislima speċjali għal-Marlin Farrugia. Il-komment ma' The Malt Independent u għafuq l-istess linja li deputati oħrajn ma' erba gazzetti tal-ħat.